Merbħa, illum ħan nitkellmu fuq speċi oħra li jena nħoss li għandha potenzjal ukoll bħala speċi għal bonżaj f'Malta. Propju ħan nitkellmu fuq li dik is-siġra m'għandniex isem Malti, jiġifieri Argania. Bil-Latin Argania sideroxylon. Mela, is-siġra sideroxylon hija siġra fil-familja Septoaceae u kien iddiskrivija bħas-soltu Linnaeus fis-sena 1753. Jgħidulhom ukoll bħala bully trees għax huma b'saħħithom. Ġejja il-kelma sideroxylon ġejja mill-kliem Grek sideros li jfisser ħadid u xylon li jfisser injam. Jiġifieri mill-isem nindunaw li din is-siġra għandha injam b'saħħtu ħafna qiebes. Mela, is-siġra tal-argan hija sors ta' żejt tal-ikel illi insibuh fil-Marokk. Hija siġra li tikber bil-mod imma tgħix fit-tul u tikber ukoll f'ħamrija kalkarja. Kif ġadna l-argantrija endemika fil-Marokk, in-naħa tas-South-Western Marokk u tokkupa ma' 8,000 kilometru kwadru u dvarja f'altitudni mill-baħar, mill-livell tal-baħar sa 1500 metru l fuq mill-baħar. Iż-żejt illi minnu jagħmlu ħafna affarijiet jittieħed miż-żerrija, issa nagħu stampi taż-żerrija wkoll. U huwa żejt imfittex ħafna, speċjalment fil-kosmetika, fil-mediċina u anke għandu valuri nutrittivi għas-saħħa wkoll. Jużawh ukoll fil-lokal bħala fuel u jużawh ukoll is-siġra tintuża wkoll biex jagħtu l-ikel lill-annimali tagħhom, speċjalment fil-kultura tal-Berberi. Din hija s-siġra li qed tikber fil-Marokk, hija siġra majestuża meta jiġifieri ma tkunx minsusa issa naraw minn xiex tiġi minsusa u mittiekla u tikber mal-8 u 10 metri u hija reżistenti ħafna għas-sħana u għan-nixfa. Hawnhekk għandek siġra illi wkoll hija majestuża u sabiħa imma naraw illi ħafna mill-weraq tagħha huwa mittiekel. Il-Marokk din is-sena iddedikaw ġurnata u ġiet aċċettata internazzjonalment bħala il-ġurnata dedikata għaliha għax hija siġra antikissima fil-kultura tal-umanità u ġifieri għaddewha bħala il-ġurnata internazzjonali dedikata għall-Argania u ħatibqa' tiġi dedikata fl-10 ta' Mejju. Dawn huma li jieklu il-weraq huma naċ illi jitelgħu mas-siġra inkredibbli kif tgħid kif qegħdin hemm fuq. Imma jekk taraw videos tagħhom tarawhom tilgħin u jieklu jibbilanċjaw, tiskanta kif qed jibbilanċjaw hawnhekk qed nurikom ġifieri kif tibbilanċja in-naġa biex tkun tista' tiekol il-weraq u anke miż-żerrija. Kif għedna dawn is-siġar huma ta' importanza kbira fl-ekonomija tal-Marokk, hawnhekk qed naraw iż-żejt tajjeb 100% pur u naturali li jintuża l-ikel hawnhekk. U anke hemm videos illi
min irid u jinteressaħ kif isir dan iż-żejt, ġifieri hemm li qabel ġifieri fil-Marokk jużawh bidejhom, jagħmluh bidejhom u llum daħlu l-magni wkoll. U barra li jintuża għall-ikel kif għedna jintuża bħala treatments biex jagħmluh bħala ingredient mal-ikel u mal-kosmetika. Rapporti li saħansitra jdaħlu ma' 6 miljun u nofs dollari fis-sena minnu. Dawn huma ftit mill-kosmetika u meta jiena sort naf bija din l-Argan Tree minnix iltqajt ma' shampoo fejn qed nurikom bħal da qed tara mela jintuża tassew ġifieri fil-kosmetika. Mela f'Malta hija rari ħafna u hija kkultivata, din hija siġra illi ttieħdet ritratt ittieħed f'Malta. Qed naraw il-branches, il-friaj jiddendlu l-isfel u għandek il-frotta u għandek il-weraq ukoll. Din kont iltqajt magħha jiena meta konna il-wirja kienet issir fil-Robert Sammut Hall u sakemm konna niftħu jiena kont immur kmieni biex insib nipparkja u sakemm niftħu wara l-ofsinhar fis-sija kont immur fl-Argotti. U kont rajt din is-siġra u rajt il-weraq li huwa żgħir u sabiħ u anke it-trunk tagħha, il-movement tat-trunk u kont ġbart koċ żerrija mill-art koċ, is-soltu borża sħiħa. U dak iż-żmien meta żrajthom kienu ġifier fil-bidu ta' Ġunju, niftakar meta żrajta l-ewwel darba, naħseb kien hemm kelli suċċess ta' ġerminazzjoni ma' 70%. Ġifieri din issibuha hemm siġra minnha l-Argotti, ġifieri dejjem tmur meta tmur, dejjem ikun hemm dawn iż-żerriegħa li tista' tiżraqqa u toħodhom u issa naraw il-proċess kif wieħed jista' jiżraqhom. Rajt oħra għax bdew jiżaraw minnha u kabru minnha l-Università ta' Malta. Din sintendija ferm żgħira ġifieri ta' ftit snin. Ħanitkellmu fuq il-propagazzjoni ta' din is-siġra, it-tkabbir tagħha tista' ssir permezz taż-żerriegħa mill-biċċa jew inkella bit-tirqid. Hawnhekk qed naraw close-up tal-frotta illi ikollok il-palp ta' barra, il-laħam ta' barra u jkollok ġewwa il-ġewża in-natt. Kif għattilkom jiena ġbart iż-żerriegħa mill-wiċċ tal-ħamrija, ġifieri ma qtajthomx minn mas-siġra, dawk li kienu mal-art dejjem ħadd. U mbagħad neħħejt il-laħam, il-palp bidejja u tispiċċa bil-ġewża. Ħafna drabi insib illi wara li niġborhom inħallihom jumejn tlieta biex il-laħam tal-frotta jisu jirtab xi ftit. U bekk tkun aħjar biex neħħiha. U mbagħad wara li nneħħi dak il-laħam inħallihom naqra jinxfu biex il-pass li jmiss ikun aħjar biex tneħħi u ż-żerriegħa ġġibha kif trid. Meta inti tneħħi l-laħam taż-żerriegħa ikollok hekk u jibqalek qisu ġilda rqieqa rita rqieqa mal-ġewża. Allura dik tkun trid tneħħiha wkoll. Din hija close-up, ġifieri għandek il-frotta li tneħħit il-palp minnha, il-laħam, u jibqalek dik ir-rita ta' ġilda, dik ukoll trid titneħħa. Importanti li biex ikollok il-germination biex tnibbet iż-żerriegħa irid jidħol l-ilma. Allura aktar ma tneħħi il-materjal aktar aħjar. Ġifieri li kieku nħalluha għandna fin-natura di trid tieħu ħafna aktar żmien għax trid tmermer il-laħam ta' barra l-palp, trid titmermer din il-ġilda
u mbagħad jidħol l-ilma ġol-għadma illi ukoll hija impervious, jiġifieri ma tantx l-ilma jgħaddi malajr. U jiena ħafna drabi wara li jkun nixfu xi ftit ġie naqbad daster u nafasha bejn subajja u dik il-ġilda isa wara li tixxotta bid-daster isa tinfasaq bejn subajk. U hekk hawnhekk qed naraw il-qoxra dik il-qoxra rqieqa li titneħħa. U hawnhekk qed naraw il-ġewża lesta biex tinżara. Mela hawnhekk għandek diversi minnhom u meta aħna ngħidu ġewża infissru li hija frotta illi tkun magħmula minn żerriegħa ġewwa u tkun magħluqa bħala xell li tkun iebsa. Dik hija d-definizzjoni ta' nadd. Issa qabel ma taqbad tiżraħħhom bħal kull żerriegħa oħra, l-aħjar li tagħmel dak li ngħidulu biex nittestjaw jekk iż-żerriegħa hijiex vijabbli, jekk hijiex jiġifieri għadhom xħajjin. Jgħidulu l-good seed viability test. U dan mhux jgħixlif li inti titfa' iż-żerriegħa ġo tazza jew reċipjent bl-ilma u dawk li jerqu, jiġifieri il-probabilità li huma tajbin fil-waqt li hawnhekk qed naraw tlieta li floatjaw ġew merqux. Għala dawk ifisser illi mhumiex tajbin u ma tiżraħħhomx. Hawnhekk qed naraw il-ġewża maqsuma, hawnhekk għandek iż-żerriegħa u l-ġewża għandek iż-żewġ ħafs tagħha, in-nofs u nofs. Hawnhekk kont provajt dan is-sena l-oħra dak li ngħidulu paper towel germination method, dan billi inti tagħmel paper towel ġo kontenatur tal-plastik, ix-xarbu ftit, titfa' żerriegħa u mbagħad terġa' titfer paper napkin oħra u terġa' xxarraba u tagħlqu. U mbagħad kull ċertu żmien dejjem trid toqgħod attent għax dan il-metodu jista' jwassal illi ż-żerriegħa timmoffa. Allura inti trid toqgħod kull ċertu żmien tittawwallhom, jiena kont nittawwallhom kuljum u meta nara li jkunu ħajaqbdu jimmuffaw kont nibdel kollox u nerġa' nibda mill-bidu. Ġifieri mbagħad tagħlaq il-kontenatur biex dejjem iżżomm l-umdità għax l-umdità hija importanti biex iż-żerriegħa tnibbet u hawnhekk bdejna naraw iż-żerriegħa qiegħda tnibbet. Meta kienet f'dan l-istadju mbagħad jiena qbadthom waħda waħda bil-mod u għamilthom ġol pods. Din close-up, ġifieri l-ewwel meta tnibbet dak ikun l-erq primordjali, ġifieri l-erq primittiv li mbagħad jibda jinżel jankra l-żerriegħa u mbagħad iż-żerriegħa tibda tiftaħ u joħorġu il-cotyledons, dawk li jgħidulhom il-false leaves. Importanti li billi ż-żerriegħa hija delikata ġieli nuża t-tweezers biex inti itqiegħda fil-pot. Importanti li mhux tippuxja, mhux timbutta għal ġol kompost, għax kif qed ngħidu mela int għandek dak l-erq għadu kif joħroġ u jekk timbutta taf taqsmu. Allura l-aħjar tagħmel toqba b'subajk u mbagħad titfa' iż-żerriegħa. Kif imbagħad importanti li meta tiżraħħa jekk tara dak l-erq li twal, dak trid tozzu u l-ewwel ftit, imma in-naħa ta' fuq tista' tħalli għal fuq mill-wiċċ tal-kompost li inti żrajtu fih fil-pot. U mbagħad meta tibda tara li qiegħda tikber, tibda tagħmel dik li ngħidulha l-outdoor slow acclimatization biex
tidra barra, għax jekk jew hekk barra tkabbara. Dan huwa l-esperiment illi mbagħad għamiltu darba oħra, it-tieni darba li għamiltu ma kien suċċess xejn għax immuffaw kollha. Ġifieri fil-waqt li l-ewwel wieħed kienu rnexxew kollha, it-tieni set mar li kollu iż-żerrija immuffat. Ġifieri daw affarijiet li jiġru ma m'hemmx għalfejn. Ġifieri tipprova kollox, tesperimenta ftit, kien hemm biżżejjed żerrija illi tista' tagħmel kemm dak il-metodu u kemm it-traditional sewing, ġifieri li tiżra tradizzjonalment jew tiżragħhom waħda dawn huma żriera kbar, jew tiżragħhom jekk għandek il-wisa trays kbar. Jiena normalment inqiegħda orizzontali ma' wiċċ il-ħamrija u mbagħad taddasa u iżżomm ġifieri tattija normalment bloli tagħha l darbtejn. Allura tiġi bewet u ieħor xi 2 centimetri mill-wiċċ tal-ħamrija. Ġifieri hawnhekk dawk kont żrajthom is-sena l-oħra imma għalkemm għandi daqshekk naħseb kull ma kien hemm germination ta' 20%. Dan kien meta ġbarthom ma kienx l-aqwa żmien, ġifieri ma kienx meta kont ġbarthom l-ewwel darba ta' Robert Sammut Hall li kien f'Ġunju, dawn ġbarthom minn għalija għal xi Awwissu. Ġifieri jista' jkun li żmien ma kienx tajjeb ħafna. U bħas-soltu minflok waħda nagħmel hemm xi 30 waħda naħseb. Imma dawk li bdew jikbru tibda tarhom, ġifieri għandek l-erq nieżel u l-ewwel ftit dera tal-weraq li huma l-cotyledons ħajbdew joħorġu minn ġon natt. In-natt tibda tinqasam u mbagħad joħorġu il-false leaves. Dawn huma l-ewwel weraq li jkunu ġo żerrija li mbagħad jibdew jieħdaru, jibda jkun hemm il-klorofilla, klorofilla tibda tassorbi d-dawl u tibda tagħmel il-photosynthesis. Il-photosynthesis iwassal biex is-seedling in-nebbieta tagħmel it-sokkor u dak it-sokkor jibda jintuża biex il-nibbieta tikber. Ġieli jiġri illi għalkemm jiftħu u tibda tikber in-nibbieta, dak il-coat, is-seed coat, jibqa' mwaħħal. Ħafna drabi jien naqbad tweezer u bil-mod il-mod mingħajr ma nagħmel ħsara fil-weraq inneħħiela bil-mod. Kif tneħħiela jinfetħu, allura mbagħad inti la jkunu nfetħu in-nibbieta ma tbatix għax tkun tista' tagħmel il-photosynthesis. Ġifieri hawnhekk tara fetħet kollha, din kienet in-natt il-ġewża u din kienet il-qoxra taż-żerrija, is-seed coat ngħidulha. Daw kienu ftit minn dawk li nibtu kif qedtilkom, jiġifieri minn dik ir-ruxmata ta' pots kull ma kien hemm 20%. Hawnhekk qed naraw l-ewwel true leaves, jiġifieri fil-waqt li dawn ħafna drabi ikunu forma differenti, il-true leaves jibdew jixxiebħu lejn ikollhom morfoloġija forma tal-adult f'dan il-każ. Hawnhekk ġifieri baqgħet tikber in-nibbieta il-seedling u x-xitla issa tistgħu tgħidula x-xitla għandek il-cotyledons xorta għadhom hemm imma għandek aktar weraq qed jiffurmaw u ż-żerrija x-xitla qed tikber. Issa ta' dis-sena l-istess mort ġbart koċċ oħra, kont il-ħadd jiġifieri u kont qomt kmieni qed tħammu u sibt koċċ oħra u ġbarthom is-soltu.
Hawnhekk ġifieri użajt tray, ferrixthom, mbagħad tattihom, u mbagħad ittihom naqra ilma sewwa, u mbagħad kelli koċċ oħra u għamilthom ġo kontenitur. L-istess imma dis-sena xi 20% kelli suttess ta' germination, jiġifieri għalkemm iż-żerrija deret b'saħħitha u għerqet, xorta waħħalt naħseb jien illi ttardjajt ftit għax f'Ġunju kulħadd jiftakar għamlet dik l-10 ijiem, jiġifieri kienu ħajaqbdu jimbtu. Mbagħad kif ħassu dik is-sħana ma nibtulix aktar, jiġifieri nibtuli xi 16-il waħda minn dak il-kwantità kollha u meta ħassew is-sħana ma nibtux. Issa qed nistenna illi kif jaqleb naqra it-temp għax ġieli niċċekkja biex nara hekk għadhomx b'saħħithom iż-żerriegħa. U għadhom b'saħħithom għal nittama li kif jaqleb naqra t-temp għal Settembru jista' jkun hemm xi germination ta' xi oħrajn nittamaw. Dawn huma żerriegħa li ma kinux nibtu s-sena l-oħra u taraw illi fuq ġewwa meta rajna nqabluha maż-żerriegħa l-oħra tajjeb din minn barra kif kienet daw kif kienu s-sena l-oħra. Tajjeb l-iġbar tiġifieri fit-tard. Kienu ġamu mhix qishom qed jinxfu għalkemm il-viability test xorta wera illi jerqu, ġifieri mhux dejjem huwa reliable naħseb jien għax 20% jew kienu reliable imma mbagħad meta żrajthom kien daħal iż-żmien għal germination tagħhom u allura mmuffaw u ġew bħal dawn. Meta mqablin ma ta' dis-sena ara x'differenza dawn aktar plump, aktar ħoxrin, aktar jidhru healthy. Issa probak it-tkabbir tagħha bil-cuttings jien għadni ma provajtix imma nipprova issa għal Settembru nieħu bil-biċċiet ukoll. Huma jgħidulek illi meta tagħmel il-literature illi huwa diffiċli ħafna biex tieħu bit-tirqid. Imma jekk tuża dak li jgħidulu softwood cuttings tajjeb u tagħmlilhom il-rooting powder jew solution hemm min kellu suċċess. Hemm min ukoll kellu suċċess b'hardwood nodal cuttings li jkunu twal bejn 6 u 8 ċentimetri u jkollhom bejn 3 jew 5 werqiet u toħodhom l-aħjar min-naħa ta' fuq tas-siġra. Mbagħad għandek it-treatment dawn ġifieri bħala x'ismu dan nsibuh fuq YouTube, ġifieri għandkom il-links tistgħu mbagħad issibu x'użaw. Imma l-istess għamlu oxin treatment, ġifieri dak li nużaw aħna bħala rooting powder. Ġifieri kien hemm minħa u veru jdumu 70 ġurnata. Ġifieri mhijiex li ma tistax issir u l-assir bil-cuttings allura jiena nissoponi li anka air layering tista' tieħu. Imma air layering m'għandniex siġar li tgħid tista' tagħmel air layering għax kull ma hemm ġifieri jiena s'issa ltqajt magħha huwa l-Argotti u l-Università ta' Malta. Ġifieri bħala propagation l-istess m'għandix eżempji tagħha nittama illi l-qudiem meta jikbru u jixxielu xi ftit nista' nipprova nagħmel air layering ukoll. Jien qed nipproponi din bħala bonsai għaliex għandha l-weraq żgħir, għandek il-frotta illi tibda ħadra u mbagħad tiġi lime yellow. Jekk tagħmilha tibbadja lura u hija possibbli illi tista' tagħmel l-wiring jew il-cut and grow, it-teknika kollha tal-bonsai tista' tagħmilhom fuqha. Jiena hekk inħoss.
din hija seedling ta' sena minn tas-sena l-oħra. Ġifieri tikber għalkemm hija siġra li tikber bil-mod fil-xismu fil-kultivazzjoni tikber mhux ħażin. Għamiltilha l-wiring u mbagħad għawwiċta u preparajta. Ġifieri taraw il-waraq kemm hu sabiħ, kemm hu żgħir, qisu żiju. Veru ma humble beginnings pas-soltu, imma kellna ħafna eżempji fejn bdejna bil-mod u wasalna. U din l-istess inħoss fiha. Ġifieri jiena nxebbaħa ma' din is-siġra. Din is-siġra hija żiju għandha l-istess tip ta' weraq. Tajjeb din hija ta' saħibna Karmel Busuttil u hija dik iż-żiju l-olive leaved buckthorn. Ġifieri dik isa bdejt nistajlja niddixxiplina biex tiġi tixbaħ xi ħaġa hekk. Ġifieri din għandha żmien ħafna għax niftakara meta kont għadni nibda kien ħadni d-dar tiegħu Karmenu jekk qed jismana nsellimlu u ġifieri kienet waħda u għada waħda misbieħ għax vera żgħira u kemm ilu li bidilha il-pot ġiet ferm misbaħ. Ġifieri nimmaġina xi ħaġa hekk. Kif qedtilkom qed nipproponi din għax għandi l-gut feeling bħalma proponejt siġar oħra jew puxxjajt speċi oħra bħal kaġwarina, ficus salicaria, l-aberja kafra, il-ħadba s-sewda u id-żiju, din inħoss li għandha il-potenzjal bħalhom. Ġifieri meta bdejna bil-kaġwarina kont żrajt kod żerrija, kibru u kontajt is-seedlings u dina il-climax ta' siġra illi hemm minna fiha kien hemm xi membri jemmnu fiha u din hija ta' ċali, saħibna ċali Gawċi illi wasal illum biex il-ħolma l-inkabruha isseħħ għax vera sabiħa. Hemm ukoll anke Denis Lupi kabbara l-kaġwarina. Għandek il-kidney veg hemm mint fiha wkoll, miż-żerrija tista' toħodha bil-cuttings, bl-layerings, dak nagħmlu lecture ieħor. Din hija siġra tiegħi ilha għandi issa għandha naħseb xi 12-il sena. Anke Ġiljan hemmen fiha. Aberja kafra, Denis Lupi kabbar minna, jiena, Leo, ficus salicaria kont hemmint fiha u kont ġennint il-Matthew u Matthew kien il-pionier li ġab biċċa żgħira Malta u minn dik is-siġra illum kabbarna ħafna minna u naħseb dak iż-żmien mhux naħseb dak iż-żmien meta ġibnija fl-Ewropa kienet għadha biss daħlet. Pawlu għamel minnhom ukoll u anke ż-żiju tajna lecture milux hija siġra wkoll illi emmint u importanti li nkompluha għax hija siġra sabiħa wkoll. Ġifieri bħalma kellna suċċess dawn is-siġar, naħseb illi jekk nibdew bl-arganja ukoll nistgħu naslu. Grazzi, xejn ma ngħidilkom ħudu l-prekawzjonijiet għax il-COVID għadu magħna, okay?